Jitħabbru t-tmien rebbieħa għall-fondi tal-Fond Malti Għall-Arti taħt il-kappa tal-Kunsill Malti Għall-Arti. F'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa Spazju Kreattiv ġie spjegat kif 8 artisti ngħataw b'kollox €90,000 sabiex ikunu jistgħu iwettqu b'suċċess il-proġetti artistiċi tagħhom. Fil-fatt id-direttur għall-fondi u l-istrateġija fih dan il-Kunsill Malti Għall-Arti Ann Cauchi spjegat kif din kienet it-tieni sejħa tas-sena mit-total ta' tlieta u li b'kollox it-tliet sejħiet f'daqqa joffru €270,000 lill-artisti. Il-fond kollu per se tal-Malta Arts Fund huwa 270,000. Kull sejħa jkun hemm 90,000. Din id-darba hija t-tieni sejħa din is-sena u propju ngħataw id-90,000 kollha għat minn proġetti. Hija spjegat ukoll xi kopru l-fondi li jingħataw lill-artisti. Il-fond jindirizza żvilupp ta' proġetti fejn tinvolvi riċerka, tinvolvi tim ta' nies, expertise, però importanti l-innovazzjoni u l-eċċellenza. One News tkellem ukoll ma' żewġ artisti li kisbu dawn il-fondi. Il-proġett tiegħi jismu Dehumaniation, huwa proġett li esplora l-intersection bejn dehumanization, nation u humiliation, huwa proġett ta' pitturi tiegħi, jinvolvi installazzjoni, performance, u għandu komponenti oħrajn fihom li għadhom daqsxejn ta' sorpriża issa. Dan huwa proġett ta' pupi magħmulin bl-idejn. Pupi li jistgħu ikun magħmulin minn materjali differenti, ma primarjament qed niffukaw fuq pupi ta' ċarruta u pupi magħmulin minn karta u njam u materjali li nistabu diġà li kienu diġà użati jiġifieri fl-istudju tal-artista.